Elaine Pavia ilha għal dawn l-aħħar snin tmexxi Dar Merħba Bik il-nfetħet biex toffri wens sken u refuġju lil tfajliet u nisa li jkunu għaddejjin minn żminijiet diffiċli fosthom abbuż ta' vjolenza domestika. Elaine ħadet it-tmexxija ta' din id-dar wara li segwit wieħed minn ix-xieren ta' korsijiet illi joffri l-kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCAST. Madwar tirrakkonta li bdiet l-esperjenza tagħha fil-ħiliet vokazzjonali 13-il sena ilu wara li temmet l-iskola sekondarja. Madankollu tistqar li meta ġiet biex tagħżel il-futur ta' ħajjitha ħassitha f'salib it-toroq. Ovvjament dak iż-żmien ma kontx naf se nagħmel bħajti su kelli dilemma fejn triq nixtieq nieħu. Dak iż-żmien l-istudji vokazzjonali kien għadhom ftit mhux daqs kif huma llum il-ġurnata u ħafna awareness fuqhom. Biss però dak iż-żmien kienu jeżistu laqgħat li għadhom jeżistu sal-lum il-ġurnata. Ovvjament kont attendejt għall-ewwel laqgħa fejn qed naħseb din it-triq ideali għalija. Hija ssoktat bl-istudji tagħha minkejja diversi sfidi u ostakli li offritilha l-ħajja u bi kburija qalet li fl-2012 iggradwat mill-kulleġġ. Bdejt mill-livell bażiku, ovvjament mbagħad fl-2012 gradwajt f'baċellerat fl-Arti fil-Health and Social Care Management. Jiġifieri it-triq tiegħi kienet dik ta' 7 snin studju fejn ħadd hawnhekk fl-MCAST, ovvjament lillum il-ġurnata wasalt fejn qiegħda llum. Hija komplet mixja l quddiem sakemm ħadet f'idejha tmexxija ta' Dar Merħba Bik, l-akbar shelter għal vittmi ta' vjolenza domestika f'Malta. Elaine appellat biex jingħata widen għal kull żagħżugħ u żagħżugħa li qed ifittxu l-għajnuna l-għażliet li jridu jagħmlu f'ħajjithom. Aħna nmissu l-vokazzjonal magħna jekk imur għand il-hairdresser, għand il-mechanic, jiġifieri dawn huma nies kollha li studjaw f'areas vokazzjonali, kulħadd huwa worth it. Il-prinċipal tal-kulleġġ, James Kallejja, sostna li kull individwu għandu potenzjal u li permezz ta' sessjonijiet bħal dawn tista' tingħata għajnuna f'waqta biex jiġi sfruttat il-potenzjal ta' kull student u studenta. Jiena inħeġġeġ il-ġenituri u żgħażagħ biex ikunu aktar informati x'offri l-MCAST. L-MCAST ma tiġix biss biex tistudja, tista' wkoll taħdem, tista' taqla wkoll il-flus u tista' tintaqa' ma' sħabek li flimkien tistgħu tiftħu kumpanija, tistgħu tkunu businessmen il qudiem jew issibu job illi jkun għal qalbkom tul il-ħajja.